كم أهلا سوبرستيتيوزي أهنا المالتين جي جي كم أم شي سوبرستيتيو لتمنا أنا لك أم هافنا نيستي أصوت شاور نمبر 30 فر أزمبيو مال البدلة إسا يكنا لك الفرازي التالفة مليانتين هذا اللي مش غيرا ألفا فر أزمبيو أمي الزوجة في الثلاثين هي الزاير في الثلاثين أفليست أصدفتها تعداد نفرساريو اتفاقتها تولد في الثلاثين المرات هي في 13 جول جيفيري فاين النمبر لنا وطوى 13 كيما جيفيري في بوست وكيما بوست جيفيري ذات النمبر تتي نحسب لنا مش بدلا كالي نحسب هو البدلا كالي يا جيفيري النمبر 30 ما سوبر سيسي دي ما هاي او باريزم بكي فرين هاد لكي فول فيك جيفيري مين سيين على فاين دي 13 ستيف اشياء يدوبنا جي نحسب من الفاز دي جو دي انا اسكان يدوه في فاين دي جيفيري Religio, ħafna drabi kunu religjużi. Religjużi, il-problema hija li mhux l-istess kullum kien. Per eżempju, jekk taħdu l-Italja, l-Italja 17 jkun isir żball u one number l-iktar li dan huma. Fil-fatt, però just in case, għax it-tallina naqrżiet minnhom mbagħad, jien għadha bil tlaq fuq l-Italja. Fuq metrik la mara, fuq aeroplan, insomma. Insib illi it-terti mis-70 ma kinux hemmhekk. Jena kelli number 18. U jibdejt, no, jena hop nibda mela orajt, mela baqa li orajt 12, 14, 15, 16, 18. Stenni. Xidi, saqsejt iġaħat, għallu liħa, għallu liħa liħx. Just in case, għax għallu liħs li ma jitilaw l-omx fuq l-aeroplan, jekka kun hemm dawk il-numri. Allura, neħħewo, fil-verità, what's in a number, għalix Is-sit jekk huwa qed wara li ħarġu 13. Eżatt. Ħarġu 17. Helmu, superstizjużi. Helmu. Le, ma tantx nemmen bija. Ma nemmenx daw superstizjonijiet. Le, jekk tinkri. Dak li għandu jiġri għax jiġri. Għax għan in-number jew. Jiena studjajt il-Feng Shui. Huwa grupp ta' superstizjonijiet miċ-Ċajna. Issa, kif nara jiena superstizzjoni hija enerġija kollettiva. Li jekk kulħadd jaħseb fuqha, tiġi realtà. Għandet għed nitkellem fuq l-enerġija, għed ħaġa fuq li kienu għed jiddiskutu qabel. Li veru ħad għos nismakom, titkellmu, kju kont id-dar, ma kux nisimaw, il-lum għed nisimaw u veru ħad għos, u prosit. Wahda mill-affarijiet li għed jihdu interess f'Malta n-nies hija it-tempi u l-enerġija ta' tempi. Aħna mmorru nagħmlu qed jiġu nies Malta, yoga on the beach, meditation fit-tempji, qed ikun hemm ħafna chanting fit-tempji, għaw nies qed jgħidu li għandna tempji fil-baħar, u qed jgħidu irrid kezzi l-għandna Malta fit-tempji ma nafux bihom aħna, ma nafux fuqix. Issa l-oħraġ bniedem jismu esoteric historian Vincent Bridges u qalilna irrid kezzi l-għandkom u għaw xi grids Malta li qed tissaplajja Malta hija preferita fid-dinja enerġetikament qed tissaplajja l-Ewropa bl-enerġiji. Fil-fatt qed jgħidu li ċer it-Templers li kien Outminia għandhom xi segreti, kellhom xi li ġejn fuq Malta li qegħdin f'Malta, jiġifieri Aħna Malta għanna biex niftaħu b'enerġiji li għanna. Kollox, kull Malta. Kollox għanna. Nisma' kliem baħx. Le. U jħalli ħamġu lajt u jwadbu l-karti. Aħna il-tempi għadna ma nafux kemm għandhom żmien. U għadna ma nafux xi fissu. Aħna naħsbu li daw kienu xi farmers li mhux veru, daw kienu nies ta' knowledge. It-tempji tagħna huma eqdem mill-piramidi tal-Eġittu. Daw kienu għaw Malta kienu nis of knowledge, għed tifem. Ġej, għaxe, għu l-axar pojti, il-turisti jafu iktar affarijiet fuq il-tabel li aħna nafu. Għalfa, ta' xaħna ħafna postijiet li bil-kien aħna nżuruhom. Fl-istansir b'deċenna ħaġa oħra fuq il-mużika nibdew jgħidu dawk. Aw ħafna żgħażagħ llum peresti l-mużika moderna, pereżempju lu ħafna żgħażagħ llum segwu ħafna l-R&B. Aw ħafna żgħażagħ llum ma jafux li hija fl-istansir l-R&B hija għana. Jiġifieri għax għandha dik ċertu mużika moderna, jgħidu xi noħob tal-RMB però fl-istansir bibdawn hija xi ħaġa ta' għana. Iġveri naħseb il-folk per mundajem kien emmek. Vera li naħas kif jistaj ġo, naħas, per ma naħsibx li nqata l-kollox. Għat jasar zmin, nemmen li għat jasar zmin, li għat jirġa jirpil li għoddi. Nammen, iġveri, għat jiddependi, kem ikun għabar. Kem ikun għabar, kem nżon xie drawit. Il-karnivali li il-karnivali li jazisti minn ħafna snin ilu, ġiviri għaj. Ja, mux il-karnivali, għadba għata raw xie drawit li t-talmu minnom, drawit passati fi karnivali. Ifma, li dwar per eżempju għadhom sir, jgħamlu per eżempju li ma dwar fiċċajdu. Tal-parata per eżempju, jgħam parata li ħagġa li hija ġej minn l-antik.
jiġifieri baqgħet iż-żomm tradizzjonali. U ħafna nies u kemm kbar u kemm tfal illum ġurnata ta' rajn, u l-kaħna ġifieri li tagħna, immorru ħafna jsegwu karnival ħabba l-parata. Qabel kienu jagħmlu li jeddendlu max-xibka, il-kokkanja, sfortunatament illum inqatat. Għax kien hekk xi ħaġa, kien attrazzjoni għal ħafna nies. Sena l-oħra għamluha pereżempju il-kultura, għamluha sentej fuq xulju. Il-kukkanja. Il-parata oriġinali kont identifikajta jien minn melodija minn żmien il-kavalliri fil-melodija ta' Edward Jones. Ma kienx magħrufa Malta, eh? Ta' meta waqafna l-grupp etnika kien hemm il-manuskritt, kien pubblikazzjoni ħarġet fl-1807, ma kienet ġiet traskritta minn nies li qabbad Edward Jones. Li kien bard ta' Prince of Wales. Dan kien il-Royal Court fl-Ingilterra, tajt meta jkunu jibaħru l-Ingliżi, kien jidhom ġibu lna l-partituri tal-mużika biex il-Royal Court fl-Ingilterra ikollhom xi semgħu programmi differenti. U fost l-oħrajn kien hemm ukoll ktejjeb 16 melodija minn Malta. Waħda minnhom il-parata, mhux il-parata tat-turiżmu li konu ħolqu fis-snin 60, imma ta' żmien il-kavallieri. Kienet edha ġo King's College University. No, mużika totalment. Le, differenti. Edha kien idoqqa regolarment Ruben Zara. Nsellmu ħafna Ruben Zara, kol Steve, inti ġibti sidi li titkellem dwar, eda. Propjament kont tisimgħu edha. Ħanaru ftit li. Fl-isfond biex ikun jafu dan huwa l-album ommi ta' Dorin Galia u Domni Galia jien il-produttur eżekuttiv tiegħu. Min ma semgħux fih fost l-aqwa kittieba tal-lirika Maltija. Fihom, per eżempju, fih kanzuni ta' bil-Malti medjevali ta' Pietro Casciaro, xi daw il-qabel kantinel, il-kantilena, meta ġejna biex nipproduċu xogħol ambizzjuż bħal dan, titqgħod attenta x'inti qed titkellem issa fuq xi ħaġa ġawra medjevali Maltija, ma tistax tagħmel żball jew tirradokolha. U jiena nħeġġeġ li mhux biss biex jiksbu dan l-album dan kien qed jinstema' wkoll fl-isfond biex mill-kliem imorru għal-fatti u n-nies minn jisma' jippromovi l-affarijiet Maltin u jekk ikun hemm kunċert minn xi kunsill lokali mhux għax ikun band ikantaw bl-Ingliż jew barranin jagħmilhom sistema ta' amplifikazzjoni perfetta lil Maltin u biċċapal kwa jeħam morru. Dawn realtajiet li jiena esperjenzajthom. Konsultani meta aħna ndoqqu Montreux l-Iżvizzera u mbagħad Malta jiġu jgħidulek dak għandna. Ġifieri hemm bżonn li nonnu raxxa u ngħidu dan irriduhom. Għax ħakna. Tejbżu mura n-nisa, xeġuma tajlu xeġuma tajlu xeġuma tajlu biss. Malta għanna mużew tal-etnografija. L-ewel fil-fat semmar kelm-etnografija li ħafna drabi għanna nitkellmu fuq folklor, nitkellmu fuq għana, fuq affarijiet, però irridu nifhmu li din hija kollha parti mill-etnografija. L-istudju tal-etnos jiġifieri l-istudju tal- mhux ir-razza tal-poplu tagħna. Il-Birgu għandek il-Mużew tal-Inkwiżitur illum huwa l-Mużew Nazzjonali tal-Etnografija. U hemmhekk hemm ħafna affarijiet li bniedem jista' iħossu ġifieri jmur lura għal dawn l-affarijiet. Barra minn hekk ma nafx għadix għaddejja kien hemm wirja fetħet wirja xi ġimgħu nofsilu fuq pitturi moderni li jittrattaw fables Maltin u x'tgħidulhom. Ħrejjeħ Maltin fostom ta' Dun Manuel Magri. U għandek ukoll ġifieri minn għalija l-prezz huwa ridott bħalissa biex tidħol anke fil-mużew ma nafx għadix għaddejja ġifieri naturalment jiċċekkjaw naqra għaliex huwa interessanti. Nixtieq nirringrazzja lilek kif ukoll il-mistednin speċjali li ġibt illum. Il-folklor hija xi ħaġa li jiena żiru. Ma laqgħet ma ħabtit li ma moħħi qatt ma tajt każ. Forsi sens kien nhar fin imma wkoll. Mhux tant anke interessant. Però għaf iskejl mux akka, dej so akademik li preċed, u għalfin bħal da, sa' kama kena saqra fil-Malti. Eżatt, infatti da, u anke meta rajt iż-żaffina jisfru, id-dawl fajnejum, u ma jisfru, u sens ta' armonija, illi ġabu maħħom, l-enerġija armonjuza li kienaw. U fil-verità, fakruni għafna anka fil-nanni tijaj, u fil-kant li kienet kanta l-nanna tijaj, u li kont nisma anke il-mużika tal-Greenfields u ta' Tony u anke ta' artisti oħrajn. Hija xi ħaġa li ġabetti nostalġija u laqgħatni mat-tfulija tijaj u tatni wkoll. Issa raġna l-għara, bħalma qed tgħid inti, l-għara l-lum ma tantxadna nagħtu każ dawn l-affarijiet, tant kemm ġejna għaljenati. Baffarijiet biex nlaħqu maħattijor, jew biex nieħu x'imkien, u l-ħajja maħniex qed ngħixuha. U dawn huma affarijiet li fil-verità nies grounded. In-nies kienu f'armonija waħda mad-dinja qabel, kienu ħaġa waħda mad-dinja u kienu qed jgħixu f'komunità. Illum il-komunitajiet inqasmu f'ħafna komunitajiet iżgħar. Jagħmlu affarijiet differenti li hija xi ħaġa sabiħa wkoll.
Però isna nsejna neħdu pjaċir bil-fjura, neħdu pjaċir ma' nanna, ma' l-om, inħitu xi ħaġa. Jax, huma affarijiet li lili nfakruna ħafna fit-tfulija tiegħi. Fejtu tħol superstizzjoni. Xi ħaġa żgħira biex forsi nitfufti, kelli ħabiba tiegħi, xtajt żarbu, ġdid, u poġġejtu fuq il-mejda. Qalt li, jgħid, ja ħasra, żarbun ġdid. Ma tafx li bedlak tagħmlu fuq il-mejda, qed tilara, tilha qed maħux nagħmlu inti. Laqas maħux ma tagħmlu fuq il-mejda żarbu mhux hekk. Jena ma nemmiġ bis-superstizzjoni. It's all in the mind. Jena għal per-exempju JJ bidal sem il-13. Friday di 13, għafna nis per-exempju bżom innu, anka tiġejiet per-exempju, raħ, istibtiet xaħat, jizzawġu kibdata. Ġomra t-kondizjona għafna nis, dawn. Psikologikament, anka per-segħajna nisabu tal-qattu sef tal-mera. Tinki semmera. Jekk inti toqgħod temmi ħadd tiġi xi ħaġa ħażina, ħadd ġibha xi ħaġa ħażina. Eżatt, xiet mentalment qed tistellija. Mentalment. Tiġik bżonn superstizzjoni, għax jiġu tgħid tiffissat jew sissenati jew tqattuża sewda mela llum ħadd tiġi xi ħaġa ħażina żgur, li eventwalment iġibuha. Jiddik bżonn. Jew tagħdu taħt is-sellum, jekk hemm sellum naħdu intaqgħu. Ma qed se jisfidu. Ma mhux għalhekk. Bil-lex taħdi bi taħt sellum, mhux hekk superstizzjoni. Jien mhux sera b'atrażi żgur. Igrit. Rigward superstizzjonijiet, hawn ħafna affarijiet li n-nanni tagħna, familji tagħna jħobbu jsemmuhom. Bħal pereżempju, tinkisirlek mira d-dar. Bħal bedlak. Bedlak. Bħal pereżempju. Dikon se ngħid Alfred, jaqalek krix kun żejt u jinferex iż-żejt. Kelli bedlak, ma rridx ukoll. Bħal per eżempju ta' dimmi taħt is-sellum semmejnija. Bħal tiftaħ umbrella d-dar, ġodda tkun għadha ġewwa. Dik oħra superstizzjoni oħra. Il-Maltin jibżgħu ħafna mill-lajn. Ikun għaddi hekk m'għandek baby sabiħ. Mela, u kif qed tilbis aħna ħalal u bil-kanzunetta tipika tal-Greenfields line, iva, imma. Nala, kumment li kien tani Giuseppe Castelpulcino, kont qed intervistah u jew qed nirrif xi xogħol tiegħi u kien kontetlu li jien imħasseb peress qed nitkellmu dwar il-folklor fuq il-folklor Malti u l-urbanità li qed tiekol il-kampanja Maltija qed jintilfu ħafna tradizzjonijiet. U kien qalli aħdmu, qalli però l-ikbar vantaġġ huwa li l-poplu Malti bħala poplu huwa inventiv. Jiġifieri issa qed tara li jaħmu l-ikbar ħobża fid-dinja u għamlu teknoloġija ġdida ta' forn enormi ħall-qormi, ġifieri jekk aħna għandna din l-invenzjoni, jekk aħna nimirħu fuq sma li semma sih biġużi, mela allura għandna tal-inqas nirkupraw dak li forsi stajna tlifna. Proset fil tajtuna għarfien anka li għax ma konniex nafhom interessanti immens. Ħanna d-reklami u wara l-Amerika u xe wara l-kanzunetta tal-Greenfields Live.